Dean Douglas ta' 48 sena se jitressaq il-qorti f'Leeds Mixli l-Tlieta qatel lil St. John Lewis, raġel ta' 47 sena ta' Nisel Malti, b'daqqiet tarma li taqtaw bil-ponta fl-Ingilterra. Nies f'Leeds li kienu jafu lil St. John iddeskrivewh bħala raġel b'qalb tad-deheb ta' rispett kbir u ġar tajjeb. F'kummenti ma' Times of Malta, missier il-vittma għal Lewis ta' 72 sena li joqgħod taxbix, spjega li sar jaf bil-qtil ta' ibnu permezz ta' telefonata minn Faye Dawson, il-maħbuba ta' St. John. Rapporti fil-medja Ingliża qalu li fuq il-post tal-aggressjoni isejħu ambulanza u air ambulance u raġel ingħata l-kura fuq il-post kif ukoll ittieħed l-isptar. Però dan kien kollu ta' xejn. Il-missier sostna li mhux se jitlob li ġisem ibnu jinġib Malta għad-difna u żied jgħid li se jkun kremat u l-fdalijiet tiegħu jitpoġġew f'ċimiterju f'Leeds, l-istess post fejn tpoġġew il-fdalijiet ta' ommu li mietet 3 snin ilu bil-kanċer. Għal Lewis żied jgħid li ibnu ma kienx jista' jinżel Malta ta' spiss minħabba xogħlu imma kienu jitkellmu kważi kuljum. Minn barra r-raġel akkużat bil-qtil ta' St. John ġiet arrestata wkoll mara ta' 45 sena bis-suspett li kienet involuta fil-qtil, però inħelset fuq police bail. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.